Iż-żgħażagħ huma l-bennina tal-idejat, tal-enerġija u l-perseveranza. Dan kien kliem Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Qabela waqt it-tielet attività politika organizzata miż-żgħażagħ Laburisti bit-tema Together We Are. Fil-fost tal-imdina mdawra biż-żgħażagħ Lidja Qabela rrimarkat li l-Partit Laburista qed iressaq il quddiem pjan li huwa costed u realistiku filwaqt li għandu lan li jinvesti fin-nies. Meta ngħidu li se nerġgħu nżidu Children's Allowance, in-nies jemnuna. Meta ngħidu li se nerġgħu nżidu l-pensjonijiet, l-anzjani jemnuna. U meta ngħidu li se nżidu l-istipendi, li se nagħtukom 1000 għal 10 snin biex tixtru proprjetà tagħkom, u meta ngħidulkom li se nagħtukom 1500 euro biex tkomplu tistudjaw, intom iż-żgħażagħ temnuna. Għax aħna l-partit tal-kredibilità u magħna tafu fejn qegħdin. Lidja Qabela rrimarkat li l-proposti ta' dan il-Moviment Laburista huma mnebħin min-nies. Wara kull proposta illi qegħdin inresqu hemm wiċċ uman. Wara kull proposta hemm persuna, hemm persuni u hemm familji. Mart il-Prim Ministru sostniet li wara kull proposta mill-Partit Laburista hemm realtà li wieħed ma jistax idawwar wiċċu għaliha. Bħala bħala mara, bħala persuna nemmen illi meta nkunu qegħdin nisimgħu dan ir-realtajiet irridu nagħmlu xi ħaġa. Ma rridux naqgħu fil-medjokrità u ngħidu jew inwaħħlu f'ħadd ieħor u hija ġara hekk għax x'ħadd ieħor għamel hekk. Le. Aħna rridu nkunu il-moviment tal-bidla. Konna, għadna, u se nibqgħu nkunu il-moviment tal-bidla. Hi rrimarkat li tinsab konvinta li kull żagħżugħ preżenti għal din l-attività għandu l-ħolm tiegħu lil dawn iż-żgħażagħ tenniet li l-vot tagħhom huwa l-garanzija għat-twettieq tal-ħolm tagħhom.